Zgurħaf na jiftakru l-Italo-Argentin Mauro Camoranesi. Illum l-ex midfielder ta' Juventus ta' 35 sena jilab fl-Argentina ma' l-Lanus. Segu kif tilef rasu għal-kollox nar l-erba f-konfront kontra Racing Club, tim immexxi mill-ex interist Diego Simeone. Ma l-intwera l-karta l-ħamra għal dan il-faul tard fuq Patricio Toranzo, Camoranesi tant irrabja li mara l-avversarju li kien għadu mal-art u xxutja l-wiċċu tal-mistħija. U ħireġ għaddak ta' rimarki lejn Simeone. Nibqaw fl-Argentina, din id-darba impatt fuq il-wiċċ x'aktarx mhux intenzjonat ta' Carlos Soto fuq Christian Diaz. Il-difensur ta' Old Boys letteralment rifes wiċċ il-plejer Diaz. Awċċ, Diaz xorta kompla l-logħba sal-aħħar. Ftit gowls issa mhux tas-soltu. Dan il-gowl ta' Luis Miguel Escalada, skurjat f'nofs il-ġimgħa fl-Ekwador. Gowl stil David Beckham u Xabi Alonso. Konklużjoni minn 55 metru bot. Anke l-kummentaturi baqgħu mistaġba. Nibqgħu fl-Amerika t'isfel. Gowl eċċezzjonali mill-attakkant ta' Vasco da Gama Bernardo kontra Aurora. Għal-kronaka l-partita ntemmet brebħa ta' 8-3 għal Vasco da Gama. Iżda bla dubju, dan il-gowl kien l-isbaħ wieħed mill-11 skorjati. Mill-Brażil għat-Turkija, gowl tal-meravilji jew difensuri fjakki. Osservaw xamel l-ex difensur internazzjonali ta' Antalya Spor Denis Baris wara li ħal ballun minn off pitch fid-difiża tiegħu. L-aħħar gowl slitniħ mill-futsal, gowl insolitu tal-Brażiljan Falcao, 34 sena, wieħed mill-aqwa players fil-logħba. Osservaw kif dar biex skura dan il-gowl b'sidru. Regola numru wieħed waqt kummentarju. Qatt ħalli l-emozzjonijiet jiġru bik. Dak kien li ġralu Phil Thompson, ex Liverpool, waqt soccer special fuq Sky Sports, meta nhar l-erba Newcastle skorjaw il-gowl ta' draw fil-ħin miżjud kontra Blackburn Rovers. Bir-raġun daħku għoxew l-opinjonisti fl-studio. X'kontu tgħidu kieku din il-farsa għamilha kummentatur Malti? Dan il-konfront ta' nhar l-erba mill-Kopa Sudamerikana bejn Independiente Santa Fe tal-Kolombja u Botafogo tal-Brażil. Kelb fettillu jidħol fuq il-pitch fis-67 minuta, b'Santa Fe 40 minn fuq. Rid jilab ukoll. Il-logħba waqfet iżda ebda sinjal tal-ballun u l-kelb baqa' jiġri u jiġri fuq il-pitch. Kulħadd iħares leħ. Xi plejer żamlu tentattiv timidu biex jaqbduh, imma għalxejn ta' bravo iżda l-kelb, il-coach ta' Santa Fe sar daħna. Dan il-plejer der li se jasal, imma attira l-attenzjoni tal-kelb Stewart Basket aħmar fidu. Il-kelb ġara warajh, għal-partitari miġbura kien bħal spettaklu bil-barri u l-matador. Iva ta', ħadmet. Il-kelb rrit jilab bil-basket, imma fuq il-pitch, hej. Dawruħ xi tmien Stewart oħra, iżda araw kif dar magħhom. Dan dribbler. 3 minuti sħaħ dam jaddiż minn bihom. U Jefferson sħittu fuq il-ħa. Ġob ta' interrompidu għawgħuż minuts. Tal-basket l-aħmar roġa' prova jkeskes il-kelb il-barra. Barmata ta' Stewart warajh. Ups, ara kif għaddilhom. X'jaqbduh jaqbduh. Meta xeba, qabad u ħareġ waħdu.